Signori għawek tibda wkoll kol dik li propju il tiġrija għawek propju il numru erba l-rabahit mill-pride kansur Mera awek fejn għanna propju 11 eh, il-parteċipanti għor bil-numru jħed n-sibu l-gral fejn eko selwa bil-numru umbat 3-ta Galaxy Dasur erba anna l-edit so prior, 5 donti dell'an, 6 cyborg della bal, 7 defi da 8 ezzjor, 10 elegant elwa, 10 defi l-udwa, 11, ekler, Winner, bidu veloċi għawek għal Cyborg de Bar, l-aktar il-barra minnu Defi Davan u Ezjor, l-aktar t-letti barra mal-karotza tatlu, warajom, jom b-saħtu u kol gral fil-bidu għal-netiġrija jine xilu finalment ikunu il-li jokkupa il-pozizjoni ta' għara il-lider emmek, mela fil-pokit ta' għara l-lider għanna l ta' Nelson Azzopardi, mela fuq u Finalment cyborg de la bal il-ha il-kmant assolut minn dak li juwa propju kifedna. Gral un bat, vdika l-ordni, jaddi emmek fil-tilet pozizjoni defi dafan il-segwit minn ħatijaw minn eżjor un edisto prior, iżim li jinsab fil-mikxuf u għad donti de land emmek bħalissa jokkupa madwar il-ħames pozizjoni wara dawn un parteċipanti uħra fostomanna emmek l-James Carabot per mezz ta' elegant telwa segwit minn Kalexi Dazzur u Defi ludwa emmek bekler winner jokkupa l ħar pozizjoni, kif dan nizimer komplut il-lajn, dejem f'din għal-ordni għawek sajborg delabal, za zamilkmant minn gral, umba t il-zimel propju mek jisegwi il-numru seba ta' defi davan minnaħat tawara jiprofaw jibdew jitxal u xizwimel fosto mek l-erwine l għet laħar pozizjoni jiprofa jibda joqro dawk ta' uddim għawek f'din il-fazi tal tiġrija fada l-madwar 750 metru u fuq uddim għadna naraw dejjem l-dak li il-zimel mek propju cyborg delabal bal min l-istess gral segwit issa min don T. deland li jaddi fil-tilet pozizjoni għal-tġijan istanajdu għek iġi fil-mikxuf di jattakka għumbat elegant l għal jissa ikunuli mur fil-tilet pozizjoni għek kif ez-jor u l-oħrajn għedin Jo prufaw minn orbu minnaħatta għara fostom Galaxy D'Azur u Ekler Winner din naraw li l-dannisvimma l-jissa l aħar gurva dak li juwa sajborg de la barra tandu il-kmand assolut mek madwar tlet tulijiet il-vantaċ jgħu minn l-ekre privali elegant telwa wawm bat għanna l-donti del-għand u għral għad n li jerba jamluwa għal-fazi ta' semifinali fuq u dim għat għanna dejem l-dakli juwa l-zimel għawek sajborg del-baħli l ma' Joseph Sherry nis-sanajdu għek id-domina mil-bidu sal Cyborg Della Ball minn Donti Delandi li daħal fil-tini pozizjoni bit post imur għal dak li juwa mek il zimel Edisto Prior biftit minn Galaxy Dazzle li bil-sprinta ħawkol raħqet fil-raba pozizjoni għal kif tistaw taraw senjuri tmim il-li kien id-dominat il minn dak li juwa il zimel propju Cyborg Della Ball il-li ħa il-vantaċ solidu tijaw emmek fl-axar gurva u minn emmek inesilu iwassal għal din il-rebħa. Propju fil-raba t tal-program, il-raba t kwalifikatorja mill pride kan surmer għal-zimma tal-klassi bronz.